Dawn il-ġranet qegħdin niċċelebraw il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Huma ġranet li fihom niftakru f'dak li għadda minnu l-mulej. Il-kelma passjoni aħna l-Maltejn u l-Awċejn nifhmu bija mhux biss id-tbatija, mhux biss dak li għadda minnu Ġesu. Imma bil-kelma passjoni nifhmu wkoll imħabba kbira, imħabba li ħirġa mill-qalb tal-persuna, imħabba li l-bniedem iħobb bil-persuna sħiħa tiegħu. U allura meta aħna niċċelebraw il-passjoni ta' Ġesu, inkunu qegħdin infakru min-naħa d-tbatija tiegħu u d-tbatija tagħna, imma min-naħa l-oħra wkoll l-imħabba tiegħu lejna u kif għandha tkun l-imħabba tagħna. Meta nħarsu lejn Ġesu fid-tbatijiet tiegħu, Ġesu inkurunat bix-xewk, iflaġellat mal-kolonna, Ġesu mobi bis-salib jew imsallab, jew Ġesu mejjed. Dawn kollha jfakruna b'mod l-aktar faċli fid-tbatijiet tagħna, fl-esperjenzi li aħna u nies madwarna ngħaddu minnu. U forsi għalhekk dan iż-żmien inħossuh verament bħala żmien tagħna. Ġesu fl-imħabba kbira tiegħu, fil-passjoni kbira li għandu lejn il-bnedmin, oġbu li jsir bħalna wieħed minna jgħaddi mill-istess esperjenzi tagħna. Hija ħaġa kbira din tafux. L-esperjenzi tal-bniedem, id-tbatija tal-bniedem issir ukoll id-tbatija ta' Alla. B'tali mod li nistgħu ngħidu meta nkunu għaddejjin minn dawn l-esperjenzi diffiċli li huma esperjenzi divini, anki jekk żgur fil-mument ta' tbatija dan kollu ma jiġix f'moħħna. Dan iż-żmien tal-passjoni ifakkarna fl-imħabba kbira li Alla għandu għalina. Ifakkarna li Alla jħobbna kull wieħed u kull waħda minna fis-sitwazzjoni li jinsab fija. Anki saħansitra bidnu bit-tagħna, dik il-kelma li Ġesu jgħid minn fuq is-salib, aħfrilhom u jiskużawhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Jgħidha għalija, jgħidha għalik, jgħidha l kull wieħed u kull waħda minna. Dan kollu jurina kemm l-imħabba ta' Alla b'xejn, kemm Ġesu jħobbna b'xejn, kemm Ġesu jħobbok lilek iwa, lilek li forsi għaddej minn żmien qiebes, minn żmien diffiċli, lilek li forsi kultant tinħoloq fik rabja lejn Alla, lejn Ġesu, jifhmek Ġesu. Jħobbok anki b'dik ir-rabja, anki b'dik ir-reazzjoni li għandek għalih. Imma fl-istess waqt dan iż-żmien tal-passjoni fakkarna kif għandha tkun l-imħabba tagħna. L-imħabba tagħna għandha tkun dejjem iktar tixbaħ lil dik ta' Ġesu. Imħabba li ma tfittix lilha nfisha, imħabba li lesta li tbagħti saħansitra għal persuni li aħna msejħin inħobbu, mod speċjali għal dawk li għaddejjin minn żmien qiebes, mid-tbatija, għal foqra. Il-mulej Ġesu din l-esperjenza tal-passjoni jurina kif għandha tkun ir-relazzjoni tagħna mal-oħrajn, relazzjoni ta' mħabba ta' ħnina. Il-festa tal-Għid il-kbir tfakkarna li meta aħna nħobbu bħal Ġesu dejjem noħorġu rebbieħa. Jalla dan iż-żmien ta' tbatija mewt u qawmien ta' Ġesu ikun ukoll żmien mhux biss li jfakkarna fit-tbatija tagħna, fil-mewt tagħna, imma fuq kollox li jgħinna ngħixu ħajjitna ma' qudin waħda, ħaġa waħda ma' Kristu l-xoxt. Lejt it-tajjeb.